21 għalliem u għalliema tal-edukazzjoni fiżika se jibdew jgħallmu fl-iskejl primarji u sekondarji mis-sena skolastika li jmiss. Il-Ministru Evarist Bartolo spjega kif dan huwa numru rekords tal-liema f'dan is-suġġett li ġew ingaġġati fil-bidu ta' sena skolastika. Il-Ministru ħabbar dan meta l-ħamis filgħodu nida proġett għall-istudenti tal-iskejl primarji tal-Istat. Proġett li għandu lan li jżid l-attività fiżika fost l-istudenti billi jamalgama suġġetti akademiċi mal-attività fiżika. L-uffiċjal edukattiv għall-edukazzjoni fiżika, Kevin Azzopardi, spjega kif kollox beda bi proġett pilota f'Mejju li għadda. Qasmu f'workshops differenti, raw is-sillabi ta' suġġetti kollha li jiġu malma f'livell primarju, hemm 12 kollox, u ħolqu attivitajiet ta' kif nistgħu nagħmlu l-kunċetti u l-għanijiet jintlaħqu l-għanijiet differenti ta' suġġetti akademiċi kollha permezz tal-attività fiżika. Biex it-tfal jieħdu toma tal-proġett saru provi f'numru ta' suġġetti differenti, bħal pereżempju fil-matematika. Hawnhekk l-istudenti f'livell primarju talmu kif għandhom jgħoddu jnaqsu n-numri fi sfond ta' attivitajiet fiżiċi fil-btieħi tal-iskejjel, pereżempju. U allura hemmhekk konna qed nolqtu kemm l-istudenti jitalmu il-kunċetti tal-matematika kif ukoll qed jagħmlu attività fiżika. Il-Ministru Evarist Bartolo spjega tletanijiet prinċipali ta' dan il-proġett. Dak li tfal jinteressaw ruħhom fl-edukazzjoni fiżika li l-attivitajiet infushom ikunu tajbin għas-saħħa tat-tfal u li tiġi indirizzata l-problema tal-obeżità. Filwaqt li l-uffiċjal għall-edukazzjoni fiżika saħaq li regolarità tal-eżerċizzju fiżiku hija importanti mhux biss għas-saħħa fiżika tat-tfal. L-istudji juru li l-attività fiżika tgħin lil moħħ sabiex ikun kapaċi jikkonċentra għall attività li jkun imissu.